Hemm bżonn li nibbilanċjaw in-natura u l-esperjenza ta' min iżur il-Blue Lagoon. Dan kien il-kliem tal-Perit Malti Jonathan Mizzi fis-sfond tal-proposti li ġew ippreżentati waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu biex tibqa' tiġi salvagwardjata u protetta l-bajja pittoreska ta' Kemuna dik ta' Blue Lagoon. B'kollaborazzjoni bejn l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA u Team Blue Lagoon, il-Perit Mizzi f'isem Mizzi Studio ta' elenku tal-proposti ġodda li jaqdu r-restawr mar-riabilitazzjoni ta' żoni degradati biex jinħolqu faċilitajiet adattati għal post bilan li titjib is-sigurtà, l-aċċessibilità u l-esperjenza ġenerali ta' min iżur il-Blue Lagoon. Fost ir-regoli li qed jipproponi Mizzi Studio hemm dik li tneħħew il-kiosks eżistenti biex jinfetaħ spazju ta' 200 metru b'vedudi spettakolari u b'aċċessibilità aħjar. Dan filwaqt li se jsir restawr ekoloġiku u protezzjoni ta' 35,000 metru kwadru ta' xari, petan ta' sejħ tradizzjonali u miżuri oħra ta' konservazzjoni. Tkabbir taż-żona tal-hawn b'20%, relokazzjoni tal-operazzjonijiet tal-opri tal-baħar il-bot mill-qalba tal-Blue Lagoon u tibdil ta' żoni fejn hemm bini eżistenti biex inħolqu binijiet li jservu bħala ċentri tal-informazzjoni, żoni ta' mistrieħ, servizzi ta' ikel u xorb kif ukoll sit xira għall-immaniġġjar tal-iskart huma fost il-miżuri l-oħra li qed jiġu ppreżentati. Dwar dan il-għannu One News ħall-kummenti tal-Perit Jonathan Mizzi fejn saħaq li dawn il-proposti huma importanti ħafna hekk kif se jkompli jstabilixxu il-futur tal-bajja ta' Blue Lagoon. Today marked a really important moment for the whole team Blue Lagoon, where we put out the proposals that we've been working on for over a year with all stakeholders, with all government entities and NGOs, of how we are going to balance nature and experience at the heart of our Maltese islands, Blue Lagoon. It is a series of measures that puts nature first. Preżenti wkoll għal preżentazzjoni tal-proposti kien hemm id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borch fejn spjega kif l-isfida kontinwa biex tiġi protetta Blue Lagoon hija essenzjali sabiex nibqgħu niġbdu turiżmu ta' kwalità lejn pajjiżna. U għamel referenza wkoll għas-sistema tal-booking li ddaħlet fil-bidu tas-sajf li naqset il-konċentrazzjoni tal-viżitaturi fil-bajja f'Lulju u Awwissu. Tieħdu numru ta' miżuri, daħlet is-sistema tal-booking system li sarfet fi 68% inqas viżitaturi f'ħin wieħed, kellek iżjed indafa u organizzazzjoni illi wassalna għal proġett tal-lum illi bażikament qed jipproponi riorganizzazzjoni anke infrastrutturali biex jitneħħew numru ta' strutturi illi ma jagħmlux ġieħessit. Issa nispera illi il-poplu, l-NGOs illi anke kienu magħna dalgħodu ikunu jistgħu jagħtu l-ħsibijiet tagħhom f'din il-fażi ta' konsultazzjoni u kemm il-darba joħroġ il-permess imbagħad immorru fil-fażi ta' implementazzjoni.